int għandek tħobb il-mulej Alla tiegħek qalbek kollha, bruħek kollha u b'saħħtek kollha. U żżomm f'qalbek dawn il-kliem u dawn il-kmandamenti li qiegħed nagħtik illum. Jiena hu l-mulej Alla tiegħek li ħriġtek mill-ard tal-Eġittu, minn dar il-jasal, ma jkollokx allat oħra għajri. La tagħmilx għalik suliet minn quxa u ebda xbija ta' ebda ħaġa li hemm fil-għoli tas-sema jew isfel fl-ard jew fil-baħar taħt l-ard. La tmilx qudiemhom, la tadurahomx, għaliex jiena hu l-mulej Alla tiegħek Alla għajjun li l-ħażen tal-missirijiet fuq l-uliet sat-tielet u r-raba' ġenerazzjoni lil dawk li joħoduni. Imma ngħadher sal-fnisel li noħobni u jżomm il-mandamenti tiegħi. La semmix l-isem tal-mulej Alla tiegħek fix-xejn. Għaliex lil min isemmi l-isem tiegħu fix-xejn, il-mulej ma jħallihx bla kastig. Ftakar fjum is-sibt waqgħet 6 ijiem taħdem u tagħmel kull ma għandek tagħmel. Imma s-seba' jum u jum il-mistrieħ ġieħ il-mulej Alla tiegħek. Dan il-jum ma tagħmel ebda xogħol. Int, ibnek, il-qaddej u l-qaddejja tiegħek, il-bejjem tiegħek u l-barrani li jkun ġewwa bwietek. Biex f'6 ijiem il-mulej għamel l-ismewwiet u l-art, il-baħar u kull ma hemm fihom, u straq fis-seba' jum. Għalhekk il-mulej bilek is-seba' jum waqgħet. Weġġaħ lill-missierek u lill-ommok sabiex jitkattru jiemek fuq l-art lill-mulej Alla tiegħek jagħtik. La toqtolx, la tagħmilx adulterju, la tislaqx, la tagħtix xhieda giddiba kontra għajrek, la tixtieqx dar għajrek, la tixtieqx il-mara ta' għajrek, il-qaddejja u l-qaddejja tiegħu, l-oċol jew il-ħmar tiegħu, u xejn minn kull ma għandu għajrek. Tallimhom tajjeb lil uliedek u tkellem fuqhom meta tkun f'darek u meta tkun miexi fit-triq u meta timtett u meta tqum. Torbothom b'sinjal ma' jdejk u tdendilhom b'għajnejk u tiktibhom mal-ġnub tal-bibien u fuq il-bwieb tiegħek. Isma' Israel, il-mulej Alla tagħna